Il-problema tal-ippjanar li għandu qudiemu l-pajjiż tista' tiġi solvuta bi pjan sew fosthom anke mal-iżviluppaturi għax il-problema llum hi proprju kif qed isir l-ippjanar. Irrid ngħix f'pajjiż aħjar u għalhekk għandna bżonn pjanar fit-tul ħalli kemm jista' jkun iż-żoni barra mill-iżvilupp jibqgħu ħadnu l-istess titlu. Hekk iddikjara l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija meta tnejn filgħaxija kien il-missieden tal-programm Realtà fuq ix-xandir tal-Istat. Sir pjan fit-tul biex naraw din naqra ta' gżira l-għanna. Fis-snin li ġejjin x'nistgħu inqedu fuqha biex tibqa' l-post meravigliuż illi imdorrin b'Malta tagħna. Mela, fl-opinjoni tiegħi, il-problema tal-planning mhix marbuta ma' sajt partikolari jew ma' persuna partikolari, imma ma' nuqqas ta' planning. Mistoqsim il-preżentatur, Adrian Delija qal li la darba jkunu Prim Ministru jiggarantixxi li ma jingħatawx permessi f'żoni barra mill-iżvilupp lil min l-aktar li jipponta x'għandu s-saħħa, iżda li jekk ikun hemm il-bżonn dawn jingħataw skont pjan fit-tul. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li pożizzjoni dwar bini f'ODZ tkun tista' tittieħed wara pjan sew imħejji ma' kulħadd fosthom l-iżviluppaturi dwar se jkollu bżonn il-pajjiż fil-futur. Dwar l-ekonomija u s-settur finanzjarju, Adrian Delija appella biex dawn ma jinbidlux għal ballun politiku. Sostna li fil-każ dwar il-futur tal-bank HSBC pajjiżna ma jiffordjax li settur daqstan delikat ikkuntrattat mingħajr il-professjonalità li tixraqlu. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista appella biex f'sitwazzjonijiet bħal dawn nimxu u naġixxu bi prudenza kbira u mhux skont l-ispekulazzjonijiet. Il-Partit Nazzjonalista f'dan l-affarijiet ħajjimxi b'kawtela biex jiddefendi l-interessi tal-Malta u tal-Maltin l-ewwel qabel kollox tas-settur. Il-Partit Nazzjonalista huwa partit li jrid jara s-settur ekonomiku jikber. Irridu naraw fejn ħajikber, f'liema direzzjoni u kull deċiżjoni li nieħdu sa tħalli ġid u jekk tagħmilx ħsara. U skont mu l-aqwa niddeċidu għal pajjiżna. Adrian Delija kien mistoqsi wkoll dwar il-proċess biex jirregolarizza l-finanzi personali tiegħu qabel ma daħal fil-politika. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista spjega li personalment ried li jinżamm il-proċess ta' accountability għax ried it-trasparenza. Fil-waqt li spjega li issa dini disputa magħluqa, spjega kif għamel dak li kien wieħed qabel ma laħaq kap tal-partit għalkemm sfortunatament f'pajjiżna mhux imdorrijin li l-mexxejja politiċi jieħdu dawn it-tip ta' passi.